Fl-aħħar sentejn bħala membru tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda, Malta ppresedit grupp ta' ħidma dwar it-tfal u l-konflitti armati. F'dan il-perjodu, Malta ffokat fuq 11 konflitt madwar id-dinja u mexxiet żjarat ta' dan il-grupp ta' ħidma fin-Niġerja u l-Kolumbja, fejn kompliet turi l-impenn tagħha biex issaħħaħ l-isforzi internazzjonali għal ħarsin ta' tfal milquta minn konflitti armati. Fit-tmiem dan il-mandat, Malta irnexxila tikseb l-appoġġ għal riżoluzzjoni li ġiet adottata mill-Kunsill tas-Sigurtà. Aħbar mill-isbaħ minn New York fejn il-ħidma Maltija twassal għal kisba f'dak li għandu x'jaqsam il-CAC li bażikament hija il-politika ta' tfal illi jkunu involuti f'konflitti armati. Ħidma li prioritizzajna mill-ewwel ġurnata matul dawn is-sentejn u li waslet biex illum nikkonvinċu 15 il-membru tal-Kunsill tas-Sigurtà, 15 il-pajjiż, kif ukoll il-fuq minn 100 pajjiż illi ta' l-isponsor tiegħu. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borch qal li Malta tibqa' mħassba ħafna dwar l-azzjonijiet gravi li jsiru kontra tfal f'żoni ta' konflitti. Stqar li r-riżoluzzjoni adottata mill-Kunsill tas-Sigurtà turi l-impenn ta' Malta li tiżgura li l-ħarsien ta' tfal jibqa' ta' priorità fl-isforzi għall bini tal-paċi u t-tmiem tal-konflitti.